Eliza Buħaġġar ta' 10 snin mill-Imtarfa hija l-vittma li tilfet ħajjitha traġikament f'inċident ta' traffiku fil-Mellieħa l-ħamis filgħaxija. Aħbar li ħasdet lil bosta iżda telfa akbar għal dawk li kienu jafuha. Fosthom it-tfal tal-iskola St. Joseph, l-iskola li kienet tattendi Eliza li kienet fil-5 sena tal-iskola primarja u magħha kienu jqattu ħafna ħin fuq il-bank tal-iskola. Viżibilment emozzjonati Maja Camilleri u Marja Mizzi ħbieb tal-qalb ta' Eliza u li kienu jmorru l-iskola magħha għalulna li ma jistgħux jemmnu li tilfu lil Eliza. Meta qalu li mietet ħaddik id-daqqa ħassejtni li qiegħda ġo. U għalina kien xokk kbir għax aħna ma konniex naf li kien se jiġri hekk, ridna naċċettaw, ridna isna naċċettaw li ħabiba tagħna konna tlifnija ma ħnissa nerġa' nġibuha lura. Iż-żewġ tal-ħbieb jirrakkuntaw kif il-ħamis raw l-aħbarijiet u semu bl-inċident imma qatt ma bassru lill-vittma kienet se tkun Eliza. Jiena kont qiegħda nara l-aħbarijiet u konna indunajna li tifla kienet mietet wara l-inċident tal-karozza. Mbagħad komplet il-ġurnata u mbagħad fid-9 ta' bil-lejl l-iskola kienet bagħtet email li l-konsert kien cancelled. Jien ħadd xokk kbir meta il-parents bdew jibgħatu u qalu li Eliza. Issa jiena ili nafa mill-kinder u konna ħbieb kbar. Tal-ġimgħa kellu jkun importanti għal Eliza għax wara ġimgħat sħaħ ta' tħejjiet kien se jkollha l-parti ewlenija fil-kunċert tal-iskola. Iżda d-destin rid mod ieħor. Bl-iskola ħassret il-kunċert b'sinjal ta' rispett liha u qrabata. Maja tirrakkonta kif Eliza kienet eċitata u bdiet tistenna bħerqa sabiex tieħu sehem fil-kunċert. Hi kienet Grease girl, jien kont Grease boy. Issa kellna noqogħdu partners ma' girl li rridu u jiena żilt lil Eliza biex inbiddel naqa. U vera ħadna kost konna nagħmluha, konna qed nidħu Kienet qed tieħu ħafna pjaċir bil-kostjum ċaqla bid-dublet, kienet qalet lit-teacher tagħha biex tirranġala ċof. Iżda flok il-kunċert fl-iskola kien hemm dieqa kbira bl-istudenti jibku jfakru l-memorja ta' Eliza. Konna nikbu naqra u mbagħad għadna idejna flimkien, waqafna isna nikbu, imxejna naqra u meta imxejna naqra bdejna nitolbu u bdejna nsemmu affarijiet li aħna għadna niftakru fuq Eliza. Quddiem din ir-realtà kif tfal stqarru li jafu li Eliza dejjem se tkun magħhom fl-ispirtu u se jqbu jiftakruha dejjem bit-tbissima. L-Eliza niddiskrivija bħala tifla veru ferriħa, qalbinja u dejjem pożittiva. Kienet qalba tajba, kienet tgħin lil kulħadd anke lil min ma kienitx taf, xorta kienet tgħinha. Jibqu jidwi f'moħħhom l-aħħar kelmiet li qaltilhom Eliza l-ħamis l-iskola, ftit sigħat qabel tilfet ħajjitha. Kienet kelmetni u qalet Marja, jien dejjem se nkun miegħek u dejjem se nħobbok bħala ħabiba. Insejna l-lunchbox fil-ħol fejn konna qed nirrehersjaw u konna ħammorru flimkien. U l-aħħar ħaġa li għattilha inħobbok u dejjem ħatkun il-ħabiba tiegħi. One News jinsab infurmat ukoll li fil-karozza ma' Eliza kien hemm il-ħabiba tagħha Mattea Xerri, il-ħabiba tal-qalb u l-ġara tagħha li hija wkoll mill-Imtarfa. B'xorti tajba Mattea ma ġarbet l-ebda ġrieħi. Persuni li jafu sew l-qrabata qalu li t-tifla kellha tingħata għajnuna psikoloġika minħabba trauma li ġarbet. One News jinsab infurmat li l-pulizija daddejja bl-istħarriġ tagħha biex tistabbilixxi kif seħħ l-inċident fatali fil-Mellieħa. Disgrazzja li laqtet lill-familja Buħaġġar, iżda ħażda kbira għal dawk li kienu jafuha mill-qrib, hekk kif issa jifdal biss il-memorji tagħha. Inħobbuk ħafna Eliza u dejjem se tibqa' f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.